Waqt il-programm Ras Imb'Ras fil-Jum Dinji tal-Ġustizzja Soċjali, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Politika Soċjali Mark Mussu qal li l-aktar snin fejn instab abbuż mill-benefiċċji soċjali kienu bejn l-2023 u l-2025, meta b'kollox kien hemm 22.4 miljun euro taħla żejjed. Fit-13-il sena l-aktar sena fejn inqabad l-abbuż kien fl-2024 minħabba l-każijiet ta' dawk li abbużaw mill-benefiċċji tad-diżabilità u tresqu l-qorti. Is-Sur Mussu qal li minn 7 miljun euro il-Gvern sa issa ġabar lura kważi 3 miljuni. L-inġabru qrib 3 miljuni issa. U dak x'tagħmlu biex tiġbruhom il-qorti bil-fors? Mela, l-ewwel nett inti ovvjament tkun qed tagħmel kuntatt mal-individwu u tkun qed tgħidlu biex iħallas il-flus lura. Kien hemm diversi minnhom li ħallsu dak kollu li ħadu ħallsuh kollu. Tajjeb, ġifieri dak id-dipartiment diġà ġabarhom, ikollok oħrajn illi kif kont qed ngħid minħabba s-sitwazzjoni tagħhom ma jkunux jaffordjaw li jħallsu dik is-somma kollha f'daqqa. Is-Sur Mussu spjega li l-Gvern qed isaħħaħ il-benefiċċji biex jimbotta l quddiem lil dawk li għandhom bżonn appoġġ fosthom persuni vulnerabbli. Spjega li fit-13-il sena mis-sena 2013 sa din is-sena l-ammont ta' benefiċċji aktar milli irdupjaw. Fil-waqt li fis-sena 2013 ħarġu kważi 815 miljun euro f'benefiċċji li jkopru kollox fosthom Children's Allowance, pensjonijiet u għajnuniet soċjali għal persuni b'diżabilità. Fejn sa din is-sena dawn telgħu għal 1,750 miljun euro. Fost l-għajnuniet hemm dik għal persuni b'diżabilità severa li jingħataw l-ekwivalenti tal-paga minima. Persuna li għandha pjuttost diżabilità għolja ħafna severa kif qed tajt inti u li minħabba fiha assolutament ma tistax taħdem, dik il-persuna llum il-ġurnata titħallas l-ekwivalenti tal-paga minima nazzjonali netta. Ġifieri? Li qegħdin nitkellmu fuq qrib 200 euro fil-ġimgħa. Fis-sena 2013 il-Gvern kien nefaq 13.7 miljun euro f'assistenza għad-diżabilità, fil-waqt li sa din is-sena din żdiedet għal 4 darbiet aktar għal 54 miljun euro.